L-istorja li se naqra llum mill-ktieb ħrejjef mill-Polonja kif irrakkuntati minn Immanuel Mifsud jisimha it-tromba. Hawnhekk tromba qed nirreferu għal riħ qawwi ħafna. Darba waħda kien hemm art imbeda ħafna li kienet immexxija minn re b'saħħtu u minn reġina. U dawn kellhom tifla li kien jisimha il-prinċipessa Ladna. Din il-prinċipessa kienet tant sabiħa li ħafna kienu l-prinċpijiet li kienu marru minn naħat kollha tad-dinja biex forsi jħajruha tiżżewwiġhom. Iżda il-prinċipessa Ladna kienet tħobb wieħed biss minn dawn il-prinċpijiet kollha, lill-prinċep Dobrotek. Allura l-prinċep u l-prinċipessa talbu lir-re iħallihom jiżżewġu. U r-re ma sab ebda diffikultà b'dan iż-żwieġ u fi ftit żmien kellu jsir tieġ kbir, l-ikbar wieħed li qattrat dik l-art. Issa ġara li wieħed minn dawk il-ħafna prinċpijiet li kienu marru f'dik l-art biex jiżżewġu lill-prinċipessa ma kien prinċep xejn, iżda kien nanu ikraħ. Twil biss 7 pulzieri, b'daqna twila 7 piedi u b'daru mħattab. Dan tajġ kemm ħalih li l-prinċipessa ma żlitx lilu bħala żewġa u daħħala f'rasu li jisraqa u jagħmilha tiegħu. Dakinhar tat-tieġ, il-pjazza enormi li kien hemm quddiem il-palazz Irjali kienet maħnuqa bin-nies. Kulħadd fuq ix-xwiek biex jara lil prinċep u lil prinċipessa jiżżewġu. Iżda malli l-prinċep u l-prinċipessa deru ħirġin mill-palazz biex imorru l-knisja, ġrat xi ħaġa tal-biża'. Min imkien beda jonfoħ riħ qawwi ħafna. Tromba li qajmet kolonna ħoxna tat-trab u li ħatfet lill-prinċipessa u ġarrita lejn isħab għal fuq muntanji li ħadd ma seta' jitla fuqhom. Imbagħad it-tromba ħalliet il-prinċipessa taqa' fuq palazz li kien hemm fuq li kellu s-saqaf tad-deb u ħajt oli u samm, ġifieri qiebes ħafna, mibni mad-dawra tiegħu. Wara ftit il-prinċipessa ġiet ftaħħa u stejqret u sabet ruħha f'post tassew lussus. Għall-ewwel ħasbet li kien ħatafa xi prinċep żagħżugħ li kien era l-arus tagħha. Qamet minn fejn kienet u sabet mejda armata bi platti u friket u skiken tad-deb u l-fidda u tazzi tal-kristall. L-ikel li kien hemm kien tassew bnin u għalkemm kienet kellha qata fuqha, il-prinċipessa kielet u xorbot kemm felħet. Malli xebet, infetaħ il-bib tas-sala u tfaċċaw ħafna qaddejja li bdew iġorru tron kbir li fuqu kien hemm in-nanu l-ikraħ tad-daqna twila u d-dar imħattib. Prinċipessa Ladna, beda n-nanu bliħen tassew ikraħ. Kont jien li ħtaftek u ġarrejtek lawn wara li nbdilt fit tromba tar-riħ. Għamil dan għax lilek tassew inħobbok. Dan id-diskors mhux tal-li ma ġibitx lill-prinċipessa lejn dak in-nanu, tal-li tassew irrabja u bdiet tagħtih bil-ħarta u ma' kull daqqa minn għajnejn in-nanu beda jtir ix-xrar. In-nanu prova jżomm il-kalma u għamel ta' birruħu li ma kien ġara xejn. Dar u beda miexi lejn il-bib biex joħroġ. Iżda malli dar tfixkel fid-daqna tiegħu stess u ħada l-wiċċu u waqqa l-beritta li kien qed iżomm fidu. Il-qaddejja enuħ iqum u reġgħu tellawh fuq it-tron u ġarrewh il-barra. Malli ħareġ, il-prinċipessa Ladna rat il-beritta mal-art, ġabrita u libsita. U marret qudiem mera biex tara kif tidher. Iżda oħroġ il-għaġeb fil-mera ma der xejn. Neżeta u rat li l-anfisa fil-mera, reġgħet libsita u reġgħet ma rat xejn. Indunat mela li jekk tilbes dik il-beritta kienet issir inviżibbli. F'daqqa waħda, il-bib infetaħ f'salt u daħal in-nanu iżda malli sab li la kien hemm il-beritta u laqqas il-prinċipessa
intilef f'dadija kbira, dadija ġifieri rabja. Għax induna x'kien ġara. Beda jiġri mas-sala kollha bħal miġnun. U sadattant il-prinċipessa mingħajr ma deret ħarġet tiġri l-barra mis-sala u telqet lejn il-ġnien kbir li kien hemm fuq in-naħa ta' wara tal-palazz. Hemmhekk rat ħafna siġar sbieħ tal-frott u nixxija ta' ilma frisk u hi kienet tiekol u tixrob minnhom. Kull meta kienet tara lin nanu rrabjat, kienet titħaq f'qalba u ġieli kienet tinżel Beritta biex jara u kif imur jiġri lejha terġa' tilbisha u tisparixxi qudiemu. Ġieli biex aktar tirrabjah kienet tixħetlu l-għadam taċ-ċirasa li kienet tkun kielet jew tersaq lejh u tinfaqa' titħaq f'wiċċu u n-nanu aktar jindanna. Darba waħda, waqt li kienet qiegħda tinkieħ b'dal mod, il-Beritta inqabditilha fuq fera ta' siġra u waqgħet fuq siġra tat-tut. In-nanu ra u bit waħda ħataf lill-prinċipessa u bl-oħra ħataf il-Beritta. Dak il-ħin eżatt tinstema' l-ħoss ta' trumbetta li kien sinjal li kien hemm kavallier li kien qiegħed jisfidah għall-ġlied. In-nanu beda jirtod bir-rabja u nefaħ fuq il-prinċipessa u raqqada. Imbagħad kien pront libes il-Beritta maġika. Malli sar inviżibbli qabad ċabla u tar lejn is-sħab. U għamel dan biex jiġġieled kontra l-kavallier li ma kellu ebda ħjiel mnejn kien tfaċċa. Min id-dinja hu dal-kavallier? Staqsa bejnu bejn ruħu in-nanu. Dakinhar li t-tromba kienet ġarret lill-prinċipessa l-adna, kulħadd baqa' mbellaħu minn xuf. Missiera u l-arus tagħha telqu jiġru jfittxuha, iżda ma sabuhiex. Ir-re kien inkwitat bil-kbir u talab lill-arus, jiġifieri l-prinċep Dobrotek, li jekk ma jirnexxilux isib lill-bintu kien se joqtlu u jaħraq lill-pajjiż kollu u jġibu rmiet. Lil Dobrotek qallu wkoll li min jirnexxielu jġib il-prinċipessa l-għadna lura kien se jirċievi nofs ir-renju u lila bħala arusa. Il-prinċep Dobrotek ma kienx ibeżżieħ jew xi wieħed li jaqta' qalbu malajr. Għalhekk rikeb iż-żiemel tiegħu minnu fih u telaq ilebbet kemm jiflaħ. Dam jiġri biż-żiemel għal 3 ijiem sħaħ mingħajr waqfien ta' xejn. Imma mar-raba' jum ħassu għajjien ħafna u malaqbex ħalla ż-żiemel jitlaq u huwa mtett fuq il-ħaxix ta' għalqa kbira. F'daqqa waħda semma twerżieq ta' fenek salvaġġ li kien qiegħed jiġi attakkat minn kokka. Mingħajr ma qatt jaħsibha wisq, il-prinċep qabad l-ewwel ħaġa li sab u xeħita lil kokka li ma daqqa waqgħet fl-art mejta. U l-fenek is-salvaġġ ġera lejh bieslu idu u ħarab jiġri. M'għaddiex wisq ħin meta Dobrotek intebaħ li dil ħaġa li kien ġara lil kokka biex qatilha kienet ras ta' mewt. Il-prinċep inġibet lura u nħasat aktar malli sema dik ir-ras tgħidlu: Prinċep Dobrotek, tassew niżik ħajr ta' dak li għamilt miegħi. Meta kont għadni ħaj, kont qtilt li l-nifsi u ġejt ikkundannat li ma nindifinx sakemm bis-saħħa tiegħi ġiet salvata l-ħajja ta' xi ħadd. L-għadam tiegħi ilu mitluq f'din l-għalqa għal 777 sena sħaħ. U mnalla kontent li xħetni lejn dik il-kokka u bekk salvajt il-ħajja ta' dak il-fenek salvaġġ. Issa nitolbok titfinni ħalli żgur nistrieħ fil-paċi. U jekk tagħmel dan ngħidlek kif tista' ssejjaħ liż-żiemel il-gris li għandu xaru tad-deb. Dan iż-żiemel ikun jista' jgħinek f'każ ta' bżonn. Mur fil-wied u ibda għajjat mingħajr ma tħares warajk. Żiemel gris bix-xar tad-deb. Fitta xejja, għandi bżonnok dal-moment, qed nistenna, ejja ħdejja. U z-żiemel jiġi minnu fih. Ma dan il-kliem, ir-ras tal-mewt siktet u minna ħareġ bħal dawl li tela lejn is-sema. Il-prinċep ħaffer qabar u difen l-iskeletru fih u mbagħad olla leħnu u għajjat: Żiemel gris bix-xar tad-deb, fitta xejja, għandi bżonnok dal-moment, qed nistenna, ejja ħdejja.
Wara ftit mumenti ta' skiet, qam riħ qawwi u bdew ifaqqaw is-sajjetti u nstema' ħafna beraq u minn imkien tfaċċa żiemel gris b'xaru tad-deb. Huwa der riesa itir bilsna tan-nar ħirġin minn imnieħru u xrar itir minn għajnejh u minn ħalqu deret ħirġa bħal sħaba ta' fwar u duħħan. Malli wasal ħdejn il-prinċep, iż-żiemel fetaħ ħalqu u qal: "Fiex nista' naqdik, prinċep Dobrotek?" Il-prinċep wieġbu li kellu bżonn l-għajnuna tiegħu u spjegalu dak kollu li ġara dakinhar li kellu jiżżewweġ lill-prinċipessa l-Adna. Iż-żiemel qallu: "Idħol f'widinti tax-xelluk u oħroġ mill-widna l-leminija." Il-prinċep għamel dak li qallu iż-żiemel u kif ħareġ mill-widna tal-lemin sab ruħu liebes korazza tad-deb u ħassu b'saħħtu ħafna tant li meta niżżel siequ l-art tredet u meta olla leħnu għamet tempesta li kienet għodda qalet is-siġar minn posthom. Iż-żiemel spjega lill-prinċep x'kien ġara mill-prinċipessa. Lil dan in-nanu tista' tirbaħlu biss jekk tiġġilidlu bix-xabla li taqta' kollox. U fejn nista' nsiba din ix-xabla? Staqsa minnu fih il-prinċep. Ix-xabla li taqta' kollox qiegħda għand ħun nannu li hu ġigant kbir bajnejh serpenti. Irridu mmorru nsibuh biex inġibu din ix-xabla. Itlaq fuq dari, ħalli mmorru issa stess. Il-prinċep rikeb fuq dar iż-żiemel il-gris b'xaru tad-deb. Ġrew tul widien u qalb ħafna muntanji u saħansitra qasmu ħafna ebħra sakemm fl-aħħar waslu f'medda art kbira miksija b'adam ta' skeletri u dim muntanja li bdiet tiċċaqlaq. Hawnhekk iż-żiemel waqaf u qal lill-prinċep: "Qed tara il-muntanja kbira tiċċaqlaq. Dik hija ras il-ġgant bajnejh serpenti. Ara kemm hawn skeletri madwarha. Dawn kollha vittmi tal-ġgant. Oqgħod attent li ma tispiċċax bħalhom. Bħalissa l-ġgant rieqet għax ħedlitu x-xemx. Ix-xabla li għandek bżonn qiegħda żewġ passi l-bogħod minnu." Issa smani sewwa. Imtet fuq dari, ħalli titatta b'xari. Malli nersqu, qis li taħtaf sew ix-xabla u bekk issalva mill-għajnejn serpenti tal-ġgant u tpoġġilu rasu fil-periklu. Il-prinċep għamel kif qallu żiemel u bdew resqin bil-mod ħafna. Malli waslu ma' ġenb ix-xabla, Dobrotek ħatafa imma bil-ferħ ħajja tajta li qajmet lill-ġgant. Dan induna mill-ewwel li dak il-prinċep kien ħadlu dik l-arma u qallu: "Kavallier, kun naf li qed tilagħba mal-mewt." Imma Dobrotek ma beża b'xejn u wieġbu: "Min issa nibżata bi kliemek, issa x-xabla li taqta' kollox hija tiegħi u xejn ma jista' jirbaħli. Qabel noqtlok, irridek tgħidli min int." "Nitolbok tħenna lija, jien kavallier mir-razza tal-ġganti. U kieku mhux għax għandi ħija jgħir ħafna għalija, kieku ngħix ħajja kuntenta ħafna." Dan ħija ħareġ lar fost l-aħwa kollha. Twieled daqsxejn ta' nagħnu ikraħ b'daqna etwal minnu. Billi jaf kemm hu ikraħ, minn dejjem kien jgħir għalija u jobodni. L-unika vantaġġ li għandu huwa li hu b'saħħtu ħafna. Issa din is-saħħa kollha ġejja mid-daqna tiegħu. U jekk ħadd ma jaqtaħħielu, ħadd ma jista' jirbaħlu. Il-biċċa li xejn ma jista' jaqta' d-daqna taħija jekk mhux bix-xabla li taqta' kollox. Il-ġgant, ħunnanu l-ikraħ, qal lill-prinċep li darba waħda ħuh kien sema li mitfuna x'imkien hemm xabla li għad tinstab minn kavallier li jkun qiegħed ifittex il-maħbuba tiegħu u li bija joqtol l-itnejn li huma. Allura kien talab lil ħuh il-ġgant biex ifittxu din ix-xabla ħalli żgur ma jsibiex dan il-kavallier. "Jien", kompla l-ġgant, "lajt siġra kbira u bit waħda ġarrejt lila u bl-oħra lil-ħija u wara vjaġġ twil sibna fejn kienet mitfuna x-xabla. Imma mill-ewwel kellna xi ngħidu għax ridna nżommu għat-tnejn. Allura huwa qal li kellna naqtaw għaliha billi noqogħdu nissemmaw mal-art biex naraw nisimgħu x'il-qniepen ta' taħt l-art. Jien inżilt mal-art nissemma imma ma stajt nisma' xejn.
imma dik kienet nazba taħija għax fil-pront malli rani nitbaxxa mal-art biex nara nisma' x'niepel, qabad ix-xabla li taqta' kollox u ħasad li rasi. Rasi nxteħtet fuq l-art u qatt ma ndifnet. Sakemm il-laħam tmermer u kiber il-ħaxix fuqha. Hija huwa kattiv ħafna u ġenni nibqa' hawn brasi biss, nasses ix-xabla u noqtol lil kull min jersaq fil-viċin. Issa li għandek ix-xabla nitolbok tmur issibu. Taqtalu d-daqna bix-xabla stess u tagħmlu kapuljat. Ma dan il-kliem il-prinċep tela fuq dar iż-żiemel u talbu jieħdu lejn fejn kien joqgħod in-nanu. Qasmu ħafna eliqi u foresti, ħafna xmajjar u ibħra, sakemm iż-żiemel tara l fuq il-qaċċata ta' muntanja u qal lill-prinċep: dawn il-muntanji huma tar-renju tan-nanu. Bħalissa qiegħed mal-arusa tiegħek fil-ġnien. Issa mur fuqu u sfidah għall-ġlieda. Kien f'dan il-waqt li l-prinċep Dobrotek nefaħ it-trumbetta biex jisfida lin-nanu għall-ġlied. Kif rajna, in-nanu tar fis-sema biex joqtol lill-prinċep. U hekk bdiet il-ġlieda. Għall-ewwel in-nanu li kraħ beda jiġġieled tant tajjeb li l-prinċep Dobrotek beda jsiba diffiċli jiddefendi ruħu. F'daqqa waħda n-nanu għola kemm felaħ il-fuq biex jinżel b'saħħtu kollha għal fuq il-prinċep. Iżda dan iġġenneb u n-nanu tkaħħal mal-art rasu l-isfel. Il-prinċep kien pront ħatfu mid-daqna u qataħkielu bix-xabla li taqta' kollox. Bla daqna, in-nanu beda jirtotu jistordi u ma felaħx iqum fuq saqajh għax saħħtu ħallietu. Malli s-servjenti tan-nanu raw lil Dobrotek riesaq bid-daqna tan-nanu fidu, fetħulu l-bibien kollha u baqa' dieħi li fittex lill-arusa tiegħu. Iżda ma seta' jsiba mkien. Ħabat sieq ta' qalbu jdur ma' dawk is-swali kollha, isejħilha għal xejn. Sakemm frokna ta' sala minnhom ra l-beritta tan-nannu mitluqa fl-art. Hekk kif ġabara feġġet il-prinċipessa l-adna mimduda f'dik ir-rokna rieqda. Dobrotek ħarruħ u resaq leja ġabara u biesa. Iżda l-adna baqgħet rieqda fil-fond ħafna. Ipprova kemm jipprova jqajjimha, l-adna ma setax tistembaħ b'xejn. Għalhekk ħada fi ħdanu, xeħet il-beritta maġika fil-but u fi triqtu lura lejn iż-żiemel qabad lin-nanu minn rasu u kaxkru miegħu. Mbagħad tela fuq iż-żiemel u taru lejn ras il-ġgant tajneħ serpenti. Lin-nanu xeħtu fil-ħalq kbir tal-ġgant li taħnu u ġabu trab minnu fih. Malli l-ġgant bela l-aħħar fdal tan-nanu, il-prinċep beda jagħti kemm jiflaħ fuq ir-ras sakemm farraka kollha u bekk ħeles kemm min-nanu u kemm il-ġgant. Iżda l-prinċipessa l-adna rieqda kienet u rieqda baqet. Iż-żiemel ġar lil Dobrotek u l-arusa lura mnejn kienu ġew. U sewwa sew fejn iltaqa' l-ewwel darba ma' Dobrotek waqaf. Jien sa hawnhekk se nasal prinċep. Hawn se jkollna ninfirdu, qal iż-żiemel. Iżda taqtax qalbek. Ara jekk taqsam din l-għalqa kbira, issib iż-żiemel tiegħek jistenna u fuq kollox m'intomx wisq il-bot mid-dar. Idħol minn widinti tal-lemin u oħroġ minn tax-xelluk. Il-prinċep għamel kif qallu żiemel il-gris ta' xaru tad-deb u minnu fih dan sparixxa u fil-bod der iż-żiemel propju ta' Dobrotek li jarfu mill-ewwel u ġi jiġri għal ħdejh. Dobrotek kien tilef dik is-saħħa barranija li kellu u beda jħossu għajjien mejjed. Għalhekk mett li l-prinċipessa rieqda fuq il-ħaxix, għattija sewwa u huwa mtett ma' ġemba u raqat. Iżda l-istorja ma tispiċċax hawn. Dak il-lejl stess, wieħed mill-prinċpijiet li rrid jiżżewweġ lill-prinċipessa l-adna kien għaddej minn dawk in-naħat u lemaħ li ż-żewġ żgħażagħ reqdin mal-art ma' ġemb xulxin. Kif rom reqdin hekk fil-font, ħareġ sejf u daħlu f'qalb Dobrotek. Imbagħad refa' lill-prinċipessa, tellaħħa fuq iż-żiemel tiegħu u ħada lura għand missiera. M'għandniex xi ngħidu,
Ir-re rid itir bil-ferħ malli ra li bintu kienet ittieħdet lura għandu. Iżda malli ra li ma setet tqum b'xejn mir-raqda li kienet fiha, ir-re sewwet qalbu u staqsa lil dak il-prinċep: "X'taħseb li ġrala biex ma tista' tqum b'xejn?" "Ma nafx, Majesta," wieġeb il-prinċep. "Kif ma tafx?" beda jinkolla r-re. "Kienet rieqda ħdejn dak li seraqa. Lilu qtiltu bis-sejf u lila ġibta lura għandek. Meta sibta kienet rieqda wkoll." Issa fil-fatt id-daqqa tas-sejf li kien qala Dobrotek minn għand dak il-prinċep ma qatlitux. Iżda billi kien tilef ħafna demm kien f'xifer il-mewt u kellu saħħa biss biex jerġa' jsejjaħ liż-żiemel il-gris ta' xaru tad-deb li minnu fih ġie għalih u ħadu jiġri lejn il-quċċata tal-muntanja tal-ħajja ta' dejjem. Hemmhekk kien hemm 3 nixxijat tal-ilma u xeħed ftit ilma minn kull waħda fuq ras il-prinċep Dobrotek li mill-ewwel fetaħ għajnejh qisu qatt ma kien xejn. "Kemm irqad tajjeb?" qal Dobrotek mal-liġif tiegħu. "Lanqas xejn," wieġeb iż-żiemel, "kont rieqet ir-raqda tal-mewt. Wieħed mill-prinċpijiet li jrid jiżżewweġ lill-prinċipessa Ladna daħħallek f'sejf f'qalbek u kont qed tmut." "Fejn il-Ladna?" "Il-prinċipessa qiegħda fil-palazz ta' missiera għax dak il-prinċep ħada miegħu wara li r-re wiegħed li min joħodha għandu jiżżewwiġha," qal iż-żiemel. "Iżda taqtax qalbek, il-prinċipessa għadha rieqda u ħadd ma jista' jqajjimha ħliefek. Kull ma trid tagħmel biex tqajjimha hu li tmiss id-daqna tan-nanu ma' moħħha. Fittex mur lejn il-palazz tar-re. Jien ma nistax niġi miegħek għax posti band oħra." Ma' dan il-kliem iż-żiemel il-gris ta' xaru tad-deb sparixxa. Dobrotek rikeb fuq iż-żiemel tiegħu u lebbet lejn il-palazz tar-re. Iżda fi triqtu induna li fl-art tar-re, missier Ladna, kien hemm gwerra u li dewwa bdew joqtlu lis-soldati tar-re u lin-nies tal-pajjiż. Allura ħareġ il-beritta tan-nanu u lebisa biex ħadd ma jarah u beda jagħti kemm jiflaħ bix-xabla li taqta' kollox u joqtol lil dawk li kienu qegħdin joqtlu u ġera kemm felaħ lejn il-foresta. Min hemm baqa' sejjer dritt lejn il-palazz Sirjali fejn ir-re beda jisma' l-aħbar li l-dewwa kollha kienu nqatlu iżda ħadd ma kien jaf kif. Malli sema dal-kliem, Dobrotek neżal beritta u kulħadd inħasad malli raħ jitfaċċa qudiemhom minn imkien. "Majesta, kont jien li qtilt lill-dewwa tiegħek? Ejdli, Majesta, fejn il-prinċipessa Ladna?" qal Dobrotek. "Kif taf li qiegħdaw?" staqsa r-re maġġeb b'dak li kien qiegħed jiġri. Il-prinċep Dobrotek qal l-istorja kollha lir-re u żied jgħidlu li kienu biss li seta' jqajjimha mir-raqda. Malli sema dan il-kliem, il-prinċep ieħor li kien ġabar lill-prinċipessa rieqda u min għalih li qatel lil Dobrotek ħarab jiġri. Iżda s-soldati qabduh u xeħtuh ġo ċella mimlija ġrieden taħt l-art. Ir-re ħall lil Dobrotek fil-kamra fejn kien hemm Ladna rieqda. Il-prinċep ħareġ id-daqna tan-nanu u messa ma' moħħ il-prinċipessa. Għall-ewwel ma ġara xejn, iżda ftit wara Ladna bexqet ftit għajnejha, rat lill-missiera u lil Dobrotek u dbismitilhom u mbagħad fetħet għajnejha beraħ. L-aħbar xterdet malajr mal-pajjiż kollu u n-nies ħarġu minn djarhom u telqu jiġru quddiem il-palazz Sirjali jgħidu bil-ferħ u jċabxbu. Dakinhar stess, ir-re ta' nofs ir-renju lil Dobrotek u l-għada filgħodu Dobrotek u Ladna iż-żewġu u kellhom l-akbar tieġ li qatt ra dak il-pajjiż u baqgħu jgħixu flimkien ferħanin għal ħafna u ħafna snin. U hawnhekk tintemm l-istorja tagħna meħuda minn ħrejjef mill-Polonja kif irrakkontata minn Immanuel Mifsud.